Lennon Richie hemmhekk u Dancing on the Ceiling. Hawnnu Manuel Kirkop. L-odwa tajba Manuel, kif inti? Bonġu Kiti, all right? All right. Oħra- All center. Tajjeb. Inżommu l-bilanċ ux vera. Importanti. Isma' smajta t-diska l-kontet indoq issa Lennon Richie Dancing on the Ceiling, ovvja kontet nismaħħa, u vera kont tal-jena għatet narawnek. Diġa xbdew jajdu li minn taħt fil-messagġi, pero kontet nismaħħa. Isma' ġilismint fuq xi saqaf inti jew? U la fuq xiex, u laqas fuq dance floor. Uwejja. Jena minix zeffin hija, u jena mux bħalek. Ma għasek tifu xi ħaġa partikolari jekk li tibda tiċċaqlaq xi nara. Ħalli najdu aktar mill-li masfin ċeja najdu meta kont zaħir forsi kont niprofa nisfen, pero għatma kienet il-linja tijaj. Assolutament. Mux għax bħajġobni xie sfin ta' pero għatma kont tajjeb. Tħobb tammira inti minn taħt, ġiviri, u xek, tara bis. Mela, kena għaddi ġimoħra Manuel, ġimgħa li kena ħafna affarijiet għaddejjien, sfortunatament smajna baktar affarijiet fuq dak li qed jiġri barra minn Malta, u koll sfortunatament affarijiet li ġraw fil-Gżejjer Maltin. U l-lum nixtieq immur dirett jiena Manuel, mhux qed indur mal-lewża, nixtieq nkun naf ħanaqbad suġġett partikolari, suġġett li jitkellmu ħafna fuq u n-nies qegħdin nitkellmu fuq u tista' tgħid b'mod regolarissimu qed nitkellmu rigward il-barranin li jgħixu hawn Malta li prattikament kważi ġew tista' tgħid ħafna minnhom huma residenti. X'inhu l-opinjoni tiegħek dwar dan is-suġġett? Dan huwa suġġett jaħraq Kitu kemm fadlinna. Żgur li kellna naqbdu d-diskussjoni vera fuq u da 18 minuta li għandna d-dispożizzjoni tagħna ma jkunux biżejjed. Mela, di bħal kull ħaġa oħra fiha tajjeb u fiha l-ħażin tagħha. Mela, tajli x'inti tajt fiha tajjeb u fiha l-ħażin tagħha. Kieku ma kenniex il-barranin u Malta, żgur ma ngħixux kieku qed niklu xulxin li kieku m'hawnx il-barranin. Dak huwa fatt illi huwa żgur, il-barranin hemm bżonnhom, però mingħajr l-ikel ma ngħixux lanqas. Ġifieri hemm bżonnhom fl-ima. Ħana sal għalija għaliex Għax qed narak serju. Le għaliex ma rridx niftehom ħażin fiha il-ħaġa, mela il-barranin huma importanti għall-pajjiżna, għall-ekonomija tal-pajjiż huma importanti ħafna. Kont ħanajdlek l-ikel huwa tajjeb għalina, importanti li niklu għaliex jekk ma niklux ma ngħixux, però jekk taqbad tikol bla doċċ u tikol ħadd tispiċċa tmut ċorta. Ġifieri jiena nemmen illi dik ġara fil-pajjiż. Kenna bżonn il-barranin illa għaliex id-dinja l-hemmhekk mixja, però meta inti taqbad ammont kbir ta' barranin, isek bad barmil u tfajtu fuq xi ħadd u tfajthom kollha f'daqqa fil-pajjiż, naħseb li l-problema qiegħda hawnhekk. Illa għaliex huwa suġġett illi qed idejjaq ħafna nies, jiġifieri dina ma rridux qogħdu nduru mal-lewża. Il-barranin hija waħda mill-problemi kbar li għandu il-pajjiż. Għas-soċjetà tagħna lina l-Maltin, jiġifieri qed inħarsu lejhom bħala min qed iħaresihom bħala teddida, jiena mhux wieħed minn daw. Jiena ma ngħidx dak barrani u dak Malti, ma ngħidx dak iswed u dak abjad, ma ngħidx dak Indjan jew dak Taljan, jiena dejjem inħares il-persuna bħala uman. Bħala uman. Ġifieri għalija jekk mort pereżempju ġo post u flok dini Malti, dini barrani, sakemm ikun jaf jikkomunika, għalija ma ħansib l-ebda problema. Però il-problema li ġara f'dan il-pajjiż illi ġew ammont kbir fi żmien qasir. Ġifieri hemm dak ix-xokk għaliex jiena l-multikulturalizmu naqbel miegħu għaliex importanti illi aħna ma nistax nibqgħu ġo ċirku, aħna l-Maltin nafu nagħmlu kollox, aħna l-Maltin mawx bħalna, aħna l-Maltin kapaċi nimxu weħedna. Jiena ngħid min ikun qed jgħid hekk ma jkunx jaf x'qed jgħid. Kien hemm bżonn illi jiġu l-barranin, però sfortunatament nemmen li ġew b'mod ħażin. Ma taħseb illi inti pereżempju tmur ġo ħanut, tmur biex tixtri u l-ewwel ħaġa li jgħidulek English please. U jkun hemm nies li huma pereżempju bħal anzjani, naf ħafna jgħidulek minn hemmhekk ma nistax immur nixtri iktar għaliex ma jifmunix. Jiena din ma nistax inniżel għaliex ħadd jgħidlek ġieli anke darba minnhom post partikolari laqas l-Ingliż ma kienu jafu ġifieri daw qegħdin jaħdmu f'dan il-post
u m'għandhomx idea x'qed ibigħu l-aqwa li qegħdin f'dak il-post. Allura il-problema minn hawnhekk ħanidħol b'xi ħaġa oħra mill-ewwel, il-problema tal-barrani jew il-problema tal-Malti li l-aqwa l-impjega lil xi ħadd. Il-problema Kit hija waħda. Il-problema li dal-barranin li qed jiġu żgur li ma sar l-ebda tip ta' due diligence fuq, u ma sar l-ebda skrutinju fuq, u għaliex nerġa' niġi għal dak li kont qed ngħid importanti illi kienu jiġu il-barranin, kellna bżonn ammont ta' barranin, ma nemminx illi kien hemm il-bżonn ta' dal-ammont kbir illi jew almenu li ġew daqshekk f'daqqa. Però, isma' jien jekk ħanġib il-barranin hemm bżonn li jsir daqsxejn ta' skrutinju fuqhom. Isma' inti xi kwalitajiet għandek, inti x'background għandek, inti x'sejjer tagħmel fil-pajjiż, x'ġob qed tfittex. Illa li nemmen li dawn it-tip ta' mistoqsijiet ma sarux l-importanti li ġib in-nies, illa li fl-aħħar mill-aħħar in-nies ħajjoħolqu x-xogħol, in-nies qed joħolqu x-xogħol. U dak li ġara għamel il-boom ta' xogħol ukoll anke fil-pajjiż, ġifieri sa ċertu punt sewa u forsi tgħidli kif iġibu n-nies. Illa li xekk inti żitt 30 persuna oħra ġo pajjiż qed nagħti eżempju. Mela dawn it-30 persuna jridu fejn joqogħdu. Jekk inti kellek post li kien ilu magħluq snin u f'daqqa waħda krejtu, inti qed iddaħħal tal-inqas 600-700 oħra fix-xahar. Ġifieri qed ngħidu 7,000-8,000 fis-sena. Dawn is-7,000-8,000 fis-sena inti jekk kont qed tmur toħroġ tikol pereżempju darba fix-xahar, issa tista' tmur darbtejn, 3 darbiet. Mela ir-restorant żidlu x-xogħol, ħajħaddem aktar nies, ovvja ħajġib Filippin ieħor biex jgħinu. Jiġifieri dejjem iċ-ċirkwa tikompli ikber, però nemmen illi il-bużieqa qed tintefaħ b'mod kbir illi wisq nibża li tista' tinfaqa' f'wiċċna. Jekk mhux ser nieħdu ħsiebha. U meta ngħid nieħdu ħsiebha mhux qed ngħid jiena mhux wieħed minn dawk li ngħid ejja inneħħu l-barranin kollha, għaliex jekk ngħidu qed inneħħu l-barranin kollha nispiċċaw niġu hawnhekk ftit xhur oħra ingermu difrejna, għaliex nispiċċaw niklu xulxin. Żgur jiġifieri min ma jridx jaffett, min ma jridx ifhem dan il-fatt ma jkunx jafx qed jgħid, però naħseb illi hemm bżonn ta' aktar skrutinju, hemm bżonn ta' limits ukoll ta' kemm jistgħu jiġu barranin u jekk inti ġej isma' ejja b'ġob diġà, mhux tiġi hawnhekk hemm ħafna nies qed jiġu ġew daw għax Malta ħammaru Malta jiġu hawnhekk biss qed ifittxulek ix-xogħol. Jekk inti barrani ġejt hawnhekk importanti li tiġi jrid ikollok il-job list. Ma taħseb li l-barrani qiegħed jieħu post il-Malti u apparti minn hekk. Il-Malti qiegħed jabbuża mis-sitwazzjoni pereżempju inti semmejt l-akkomodazzjoni. Ejja ngħidu kif inhi. Hija fatt illi f'kamra fejn suppost jorqdu 2 nafu li jorqdu 4-6 qegħdin jiġru dawn l-affarijiet. Jiġifieri jista' jkun ukoll il-Malti qed jabbuża mis-sitwazzjoni. Kit jiena naħseb illi dil-biċċa xogħol tal-abbuż mhux Malti u barrani, mhux Malti mal-barrani, dik hija fin-natura tal-bniedem illi ħafna minn nies mhux ħanajt kulħadd, però ħafna minn nies kull fejn isibu ċans illi jistgħu jabbużaw bis-sitwazzjoni ħajabbużaw. Dawn huma każi reali li qed tgħid inti li f'post fejn suppost jorqdulek 4 min nies qed jorqdulek 14, 16 u 20. Kenna każi fejn anki dal-ħaddiema kienu abbużati. Hija xi ħaġa illi tista' ssir ukoll anki ma' Maltin stess. Ġifieri ma rridux impinġu l-issampen barra illi aħna l-Maltin qegħdin nabbużaw lil dawn il-barranin. Ma rridux impinġu l-istampa l-oħra wkoll illi kull barran li qed jiġi huwa barran ħażin lanqas. Għaliex hemm bżonn li jinsab il-bilanċ u nerġa' ngħid hemm bżonn li ssir xi ħaġa u meta ngħid hemm bżonn li ssir xi ħaġa mhux neċessarjament illi inti qbatt il-barranin u tfajthom il-barra li ġam ma jistax ikun. Wieħed irid tkun reali ma tistax tkun il-ħaġa li inti neħħejt il-barranin għandna bżonnhom l-ekonomija, il-pajjiż anke bħala kultura tagħna. Ġifieri aħna importanti li nidħaltu ma' nies oħra, importanti li jkollna persuni ta' kulturi differenti f'pajjiżna. L-importanti però li dawn ma jieħdulna xejn mill-kultura tagħna. Importanti li dawn Taħseb li qed jiġri hekk imma Manuel. Kun onest issa, taħseb li l-kultura tagħna qiegħda hemmhekk jew qegħdin naraw tibdil li forsi anke aħna stess qegħdin naċċettaw fir-realtà? Isma' ħanajlek Kate, jekk aħna ħanibqgħu nħarsu lejn il-flus biss u nibqgħu nagħtu drittijiet kollha lil daw il-persuni u min-naħa l-oħra nkunu qed innaqsu mid-drittijiet
Maltin, tagħna l-Maltin, emma kif ħajkonna problema. Jiena ma nistax nifhem kellna dik pereżempju xhur jekk mhux xi ftit ta' snin ilu il-famuż salib, illi rridu jneħħu is-salib mill-klassi. X'jiġifieri jiena inneħħi is-salib mill-klassi. Minix bniedem reliġjuż ta' minix bniedem minn daw illi għaddis xejn minn dan, però isma' dik hija parti mill-kultura tagħna. Ċiġifieri tiġi tgħidli inneħħi s-salib għaliex hemm persuni ta' twemmin oħra. Le, ma nneħħiħx is-salib bl-ebda mod għax jekk illum ħanneħħu s-salib, għada ħanneħħu n-niċeċ mitriq u pitada ħanispiċċaw inneħħu pereżempju il-festi. Illa li jekk ħajħorġu l-qaddisin ħajkun hemm min ikun offis. Dawn huma affarijiet li rridu nieħdu ħsiebhom il-kultura Maltija bżonn nibżgħu għaliha, però biex nibżgħu għaliha ma jfissirx li aħna rridu nibqgħu maqudin magħluqin ġo ċirku u ngħidu li aħna l-Maltin aħna tant aħna tajbin illi m'għandna bżonn il-ħadd. Jekk ħankunu qegħdin nagħmlu hekk ħankunu qed nitfgħu l-ġabla fuq saqajna. Il-problema tagħna kultant qas nirrealizzaw illi aħna nadattaw għal ħadd ieħor meta mmorru ġol pajjiż barra minn Malta, huwa aħna wkoll ħafna drabi li rridu naddattaw għall-kultura tal-pajjiż u mhux huma li jaddattaw għalina. Il-maġġoranza hekk jiġri, isma' l-min qed jarani sejjer hekk tajjeb, prattikament hawn dubbina vera żgħira ilha ddur miegħi iddur biex ma jaħsbux li qed inxejjer il xi ħadd tajjeb. Jiena l-mum ħsibtek bdej dawk il-lezzjonijiet tal-karate li qed laħa tibda, imma naħseb għadu mhux il-waqt hux vera. Inkollu sejra kif eża bdejna din naqra diskussjoni ġiet u għaddejja d-dura hawnhekk. Isma' ħanibqa' naqra serju, llum xtaqt nibqa' naqra serju, ma nafx kien imma insomma ħanipprova. Tista' tispjega inti kif mela aħna tinġibu l-barranin, jiġu l-barranin, ngħidu jiġu l-barranin, iktar milli nġibu l-barranin. U l-Malti qed tifittex l-impjieg tiegħu barra minn Malta. Jiena naraħħa naqra kontradittorja issa nifhem illi wieħed jipprova jfittex opportunitajiet aħjar, imma taħseb li għandha effett ukoll illi l-barrani forsi qed jieħu post il-Malti jista' jkun ukoll illi hawn min qed jabbuża mill-fatt għalkemm qegħdin jitgħallmu illi jgħidulek nista' nħallas naqra inqas għalkemm il-barrani qed jitgħallem u jaf jitħallas ukoll. U għaliex hekk għandu jkun, ġifieri għaliex kien hawn min jabbuża jgħidlek inħaddem barrani biex inħallas inqas li hija xi ħaġa assolutament mhux aċċettabbli għax jiena li tagħtini s-servizz titħallas daqs kulħadd. Imma il-Malti iva huwa fatt iż-żgħażagħ tagħna llum jgħidulek jiena qed nara l-karriera l-ħajja tiegħi barra minn Malta. Jiena naħseb li kieku għadni żgħar fl-età ukoll inħares lejn din l-opportunità u għalfejn. Mhux qed ngħid kieku fittex ġo barra minn Malta għax qed jiġu l-barranin hawn Malta, mhux qed ngħid qed nipprova ngħid xi ħaġa li forsi aħna hawn Malta m'għandniex opportunitajiet. Għandna opportunitajiet għandna ħafna, però nemmen illi jekk inti tinqala minn ġo gżira u tmur ġo kontinent, nemmen illi l-opportunitajiet jafu jkunu ħafna kbar. Nemmen illi hawn Maltin u hawn Maltin illi qed imorru jaħdmu barra u tifittxu ġob barra qed jaraw di bħal opportunità. Bħalma qed jaraw opportunità ċertu barranin minn pajjiżi differenti li qed jiġu hawn Malta. Ejja nħarsu mill-lan umanitarju fiha l-ħaġa. Wieħed irid jifhem din kif. Illi jiġik ħansemmu minn żewġ pajjiżi differenti, mill-Pakistan pereżempju nkella mill-Indja illi llum il-ġurnata għandna ħafna minnhom jaħdmu f'pajjiżna. Fil-maġġoranza kbira minnhom dawn qegħdin f'livell bażiku tax-xogħol, jiġifieri mhux qegħdin f'xi xogħol maniġerjali, mhux qegħdin f'xi xogħol, jiġifieri immaġina illi dan telaq minn pajjiżu, dan ma marlekx pajjiż ma' pajjiż, mhux bħal meta għandek sqalli ġi Malta jew kellha Malti mar jaħdimlek sqallija f'20 minuta, 30 minuta ġejt, jiġifieri dawn ġew qasmu min naħa l-oħra tad-dinja, ġew minn dak il-pajjiż kbir ġo din it-tikka ta' pajjiż illi ħafna drabi laqqas kienu jafu bina daw saftit snin ilu u ġew Malta biex jaħdimlek ix-xogħol ta' cleaner pereżempju, jaħdimlek ix-xogħol ta' kennies, dishwasher. Ħalli diċċara l-kliem. Mhux qed ngħid illi huwa xi diżunur illi bniedem jaħdem bħala cleaner, xi bniedem jaħdem bħala dishwasher jew kellha bħala kennies, anzi importanti li jkollna dawn it-tip ta' nies għaliex kieku ma jkollniex dawn it-tip ta' nies aħna qegħdin ngħixu fil-ħmieġ, jiġifieri jiena bniedem illi
kull tip ta' xogħol għandi rispett lejh, kemm minn professjonist sal-inqas persuna li jiġi forsi jaħseb li din il-kikra issa wara li nkun xrobt il-kafe minna. Jiena lija dak intih l-istess importanza tal-bniedem illi seta għandi bżonn operazzjoni u ħajkunu li qed joperani. Kulħadd huwa importanti u jekk nibdew nagħmlu id-distinguish mhux ħaddur l-kelma. Tan-nies. Ħanibdew niddistingwu n-nies, jiġifieri hemmhekk ħajkonna l-problema. Ħafna drabi Kate din qed iġbuha wkoll anke l-ġurnalisti. U forsi tgħidli għalfejn qed iġbuha l-ġurnalisti. Kellna każ ftit tal-ġranatilu, ftit tal-ġimgħatilu jgħidlek Malti weġġa fuq il-post tax-xogħol. Malti miet fuq il-post tax-xogħol. Kien hemm inċident 100 persuna barrani ta' 32 sena pereżempju. X'jiġifieri inti titqottajt 100 Malti jew ikella 100 barrani. Jien hemmhekk meta jkunu qegħdin jagħtu dik it-tip ta' informazzjoni qed jgħid mela Malti mela ħanarawha l-istorja għax dan Malti wieħed minna. Jew kellha jagħmilek fil-headlines barrani. Allura barrani, mela dak mhux uman. Jiġifieri inti qed tgħid li da barrani mit biex inti għajnqas importanza din l-istorja, dak mhux uman, mhux ukoll qed jieħu n-nifs, mhux ukoll jekk ħanoqorsu ħajweġġa bħalma ħanweġġen jekk ninqaras. Jiġifieri din wkoll hemm bżonn li ikun hemm aktar etika f'din il-ħaġa għaliex mingħajr ma forsi nkunu qed ninduraw ikunu qegħdin nitfgħu wkoll anke d-delli kraħ fuq dawn it-tip ta' persuni li nerġa' ngħid buċċi minn quddiem ngħid iva l-barranin għandna bżonnhom. L-ammont kbir ta' barranin forsi qed tkun il-problema, però Alla ħares m'għandni xux vera dan. Però mbagħad ngħidok fini, ġifieri pereżempju jiena kont qed nagħmel xi xogħlijiet partikolari, in-nies bew saqsuni min qed taħdem Malti jew barrani. Ngħidwa kif inhi. ċertu xogħol il-Malti ma jridx jagħmlu, jiġifieri dak huwa fatt ukoll illi ċertu xogħol ma jridx jagħmlu u nafu li huwa bżonn już fl-istess ħin. U ma ssibx Maltin ħafna drabi biex. Le. Però din Kate nerġa' ngħid hija problema nifhem li għaliex inti iktar ma ħajkollok barranin fil-pajjiż, iktar ma ħajkollok nies, ngħidu iktar nies, għaliex hemm iktar ma ħajkollok nies, il-problema ħatkun ħajkollok aktar konsum tal-elettriku għaddejna minnu fis-sajf mal-ewwel heat wave li bdiet jinqata' raħal, jiġifieri dan kollu huwa jingħad dak kollu konsekwenza tal-overpopulation. Jiġifieri inutli jqogħdu jgħidulna hekk jew jgħidulna hekk, ma rridux qogħdu nħallu n-nies bellawlna r-ross bil-labra bil-Malti. Dan huwa kollu kawża tal-ammont ta' persuni li hawn. Nemmen li kien hemm bżonn li popolazzjoni pajjiżna ridet tikber, però kien hemm bżonn li tikber tarġa'. Għaliex aħna minn step 1 morna mill-ewwel fis-step 10 u ma mxejniex b'mod gradwali u nemmen illi il-problema minna kienet dik. Però importanti wkoll nerġa' niġi għal dak tal-iskrutinju. Hemm bżonn illi jekk ġej barrani, hemm bżonn nisma' inti mhux applikajt mur Malta u waħed taħdem u minnu dan jista' jkun serial killer, jista' jkun membru, jista' jkun bniedem illi involut f'xi organizzazzjoni kriminali illi sibna minnhom dawn mhux darba jew jista' jkun il-Malti ta' fir-realtà. Jista' jkun il-Malti, però Malti twilet hawnhekk Malti, jiġifieri dan ġej importat dan il-persuna għalhekk importanti li jkun hemm daqsxejn ta' skrutinju. Sa xar snin ilu konna nqogħdu ngħidu għax intlejna bis-Suwed bl-Afrikani, dak li qed jiġu bid-dajsa. Illum il-ġurnata daw ġew superati minn dawk li qed jiġu bl-ajruplan. Jiġifieri sadattant daw l-Afrikani llum il-ġurnata mhux ħanajt kollha, illa li xekk nkun qed ngħid kollha nkun qed nikdeb. Dak bħal Maltin mhux il-Maltin kollha, però hija xi ħaġa ta' sodisfazzjoni li tara tfal ta' immigranti Afrikani li llum il-ġurnata qegħdin l-università, qegħdin jibnu karriera u tibda tgħid dak is-sabiħ li inti lqajt persuni f'postok, però ma naċċettax il-fatt imbagħad illi ikollok persuni li jiġu kaw Malta jiltaqgħulek 30 ruħ u jaqlawlek ġlieda, joħorġulek bi pledge jerġgħu jgħaddu ftit ta' żmien l-istess persuni jerġgħu joħonqulek ġlieda biex xi 30 u jagħtu blinjan bl-umbrella hemmhekk le mbagħad hemmhekk isma' ħi inti żmien tiegħek hawn Malta għalaq u itlaq le. Ġifieri hemm bżonn illi jihraxu daqsxejn ukoll anki l-liġijiet fejn jidħol dan il-ħadd. Suġġett jaħraq m'għandix dubju li nistgħu nibqgħu għaddejjin u min jaf forsi xi darba dan is-suġġett
inkomplu niftħu fuq u bħal manna pjanat fuq suġġetti oħrajn, imma ħanibdillek naqra l-burdata li xillum L-aħħar ħaġa xaqt ngħid dak li bdejt ngħid hija biss l-opinjoni tiegħi. U l-opinjoni tiegħi ma jfissirx li kulħadd irid jaqbel magħha. Dik hija l-opinjoni tiegħi naf żbaljat ċertu affarijiet u nemmen jien li f'dak li qed għandi raġun, però mhux kulħadd bil-fors irid jaqbel miegħi. Għandna kull dritt tal-opinjoni tagħna basta kif qed tgħid inti ukoll ma nkun qegħdin inweġġaw il-ħadd. Isma' mela x'intħalt inti dolodu kont isek Anġlu abjad qedlek ma kifx l-uffiċċju. Biex imbagħad kompla xelek tal-uffiċċju għamini bid-dawl ukoll imma insomma. Iċ-ċikkulata, l-weekend taċ-ċikkulata kulħadd jkoll iċ-ċikkulata. Il-weekend taċ-ċikkulata hawnhekk fil-Ħamrun, edizzjoni oħra tal-Festival taċ-ċikkulata, organizzata mill-Kunsill Lokali, jiena m'iniex parti mill-Kunsill Lokali tal-Ħamrun, però kull fejn ikun hemm bżonn l-għajnuna dejjem inkun qed nagħti wkoll anke l-għajnuna tiegħi fil-mod partikolari wkoll fejn tidħol promotion. Għada nistennew eluf ta' persuni hawnhekk fil-Ħamrun u anki fil-Kumpless Daniels u fejn qed inxandru inħeġġeġ in-nies li jiġu hawnhekk għaliex ħajkonna attività sħiħa għaddejja ħafna. Minn filgħodu x'vera Manuel ħanibdew. Il-kompleks ovvja ħajkun miftuħ minn filgħodu, però l-attivitajiet il-propja ħajkunu qegħdin mis-sitta ta' filgħaxija fil-ħin tal-Festival ta' ċikkulata. Minn filgħodu aħna nkunu miftuħin bħalma jkunu kuljum Daniels. Ħajkonna l-stage hawnhekk bl-animators, maġġija, ħajkonna insomma lop fuq il-livelli kollha tal-kumpless ħajkunu mifruxin. Xi ħaġa interessanti għada. Żgur li l-maġija mhux se tkun biex innaqsu mill-pis tagħna li ġada huwa permess li nieklu kemm nifilħu u m'għandix dubju li kif qed inti l-attività se tkun mill-isbaħ u nistiednu lil familji kollha post fejn huwa hawnhekk milquh għal kulħadd, huwa aċċessibbli għal kulħadd, jiġifieri qiegħed gawdu u għada ninsew naqra l-imbirka dieta x'taħseb. Għada niklu naqra ċikkulata, mhux vera importanti. Bixek. Kellhom iġibuli xi ftita u tagħhom ma ġewx, però kellhom jippreparaw daqsxejn ta' ċikkulata jħalluha fl-uffiċċju tagħna. Bejnitna ġew ma warrabthom ħanħallu ħifittex. Mhux ġew. Diġà warrab ftit, imma insomma. Manuel, nawguralek il-weekend tajjeb, issa mbagħad il-ġimgħa dieħla qegħdin nitkellmu is-suġġett żgur diġà nafu se jkun, inti ma tafx jiena naf se jkun, ħajkun il-Halloween u affarijiet hekk għax ikun il-weekend tal-Halloween. Dak suġġett tal-ġimgħa d-dieħla żvilajtu għaliex naf li se jkun hawn ħafna qegħdin jistennew xi ħaġa hekk, ġifieri huwa loġika li nitkellmu fuq hekk, imma altru minn hekk. Imbagħad dak għal bħallum ġimgħa. Manuel, il-weekend tajjeb. Lilek ukoll Kit huwa pjaċir tiegħi bħal dejjem li kull nhar ta' ġimgħa nqatta' dan iftit ħin miegħek hawnhekk. Ekku, mela Manuel Kirkop ikun magħna minn hawn u ftit ieħor